Bejn it-tlieta u l-erba' f'pajjiżna ġew irreġistrati 155 każ ġdid ta' COVID-19, numru li tkompli jikber u jitfa' pressjoni fuq is-settur tas-saħħa bin-numru totali f'din it-33 ġimgħa tal-imxija fostna jitla' għal 744 każ. In-numru ta' każijiet f'pajjiżna minn Marzu lil hawn issa tela għal 5243 fil-waqt li n-numru ta' dawk attivi huwa ta' 1653. Aħbar tajba hi li fl-aħħar sigħat fiqu 49 persuna biex l-ammont ta' persuni li fiqu minn din l-imxija huwa ta' 3491. L-ammont ta' fatalitajiet li kellna f'pajjiżna huwa dak ta' 46 persuna. Mill-każijiet li kien hemm bejn 2 u 3 hemm 20 persuna li huma qraba ta' każijiet pożittivi, 8 li huma kollegi tax-xogħol, 12 il-każ li kienu f'kuntatti diretti, 14 il-każ li ttieħdu minn avvenimenti soċjali u 2 każijiet importati. Dan ifisser li hemm total ta' 99 persuna li s-sors ta' minn fejn ħadu il-COVID-19 għadu mhux identifikat. Dan in-numru huwa kważi terz miċ-ċifra imħabbra it-tlieta. Emmanuel Macron qal illi għaddejjin minn gwerra kontra l-COVID. Din il-gwerra aħna rbaħnija. Intant huma ħafna l-ilmenti li qed nirċievu bħala Kamra tal-Aħbarijiet ta' persuni li ilhom jistennew jimsħaħ biex jagħmlu it-test tal-COVID b'nuqqas ta' preparazzjoni mill-Gvern twassal biex komplet tiżdied il-pressjoni fuq is-settur tas-saħħa, speċjalment fuq il-professjonisti mediċi. Rapporti wkoll qed jindikaw li fl-iskejjel qed tkompli tirrenja l-inċertezza bi studenti ma jafux se jiġri minnhom bi klassijiet anki jkunu estiżi sal-kurutur l-aktar fl-MCAST u fil-Higher Secondary.